Wasal żmien il-miliet, żmien ta' ferħ u ċelebrazzjoni. F'Malta, il-miliet iċċelebrat bi kbir u hemm ħafna tradizzjonijiet li ssibhom madwar id-dinja kollha, bħal Father Christmas u s-siġra tal-miliet, tradizzjonijiet li daħlu Malta fi żmien l-Ingliżi. Però għad hawn ħafna tradizzjonijiet oħra iktar antiki, relatati mal-għan ewlieni tal-miliet, iċ-ċelebrazzjoni tat-twelid ta' Ġesu. Fost il-ħafna tradizzjonijiet reliġjużi, il-presepju huwa popolari ħafna f'Malta. Din hija tradizzjoni li daħlet in-nobilità Taljana fis-seklu 17, bl-ewwel presepju fis-sena 1617 fil-Kunvent tad-Dominikani fir-Rabat. Għadek tista' anke ssib presepju mill-1820 fil-Kunvent ta' San Pietru fl-Imdina. Oriġinarjament kienu jinbnew fuq stil Siċiljan, imma malajr iddaħħal l-istil Malti, b'diversi pasturi oriġinali bħal l-annejja, in-nisieċ, il-bidwi, is-sajjiet, il-furnar, ir-rieqet, l-għaġeb, taż-żaq, tat-tambur, taż-żabżaba u x-xabbatur. Fl-antik il-presepju kien isir bil-gagazza, tip ta' faħam, u l-pasturi mit-tafal. Ma' żmien żdiedu l-presepji tal-ġebel, kartapesta, sufra u plastik. Illum, fi żmien il-miliet għadek tista' ssib esebizzjonijiet kbar ta' presepji magħmulin minn materjali differenti. Issib ukoll wirjiet ta' presepji mekkaniċi li jiċċalqu u jaħdmu bl-ilma, u anke kompetizzjonijiet fil-bliet u rħula għall-isbaħ presepju. Kull sena f'Għawdex tittella l-Bethlehem Fine Silem. Dan huwa villaġġ tal-miliet bi presepju ħaj li jinkludi xenarju ta' Bethlehem imma bisnajja u l-biss Malti. Ikellu xogħol tal-idejn Malti jinbijaw fis-suq tal-miliet. Kull sena dan l-avveniment jiġbed ħafna nies. Huwa wieħed mill-ftit avvenimenti fejn tista' tapprezza daq tradizzjonali Malti. Uħud ipoġġu l-bambin fil-presepju f'lejliet il-miliet. Oħrajn iżejnu l-istatwa tal-bambin f'maxtura imdawla bix-xemat, qrib il-kuruna tal-avvent u mżejna bil-ġurbiena. Din hija ħaxixa li tikber minn żerrija sempliċi. Tradizzjonalment din tinżarra fit-8 ta' Diċembru, jum l-Immakulata Konċizzjoni, u titħalla fid-dlam biex tikber b'kulur abjad sa lejliet il-miliet. Il-Qaddies Malti San George Preka kien iħaddan il-miliet u xtaq li l-għan tal-miliet jibqa' jiġi mfakkar. Fis-sena 1921 organizza l-ewwel purċissjoni tal-miliet. Tfal mis-Soċjetà Nisranija tal-Mużew iduru fit-toroq tar-raħal tagħhom bi-statwa tal-bambin, fanali tal-arkett imżejnin b'siltiet mill-iskrittura u bandalori bil-kliem Verbum Dei Caro Factum Est. It-tfal ikantaw in-nijiet tal-miliet bil-banda tar-raħal tikkumpanjahom. Fl-antik, id-daqaq taż-żaq, tal-flejguta, iż-żafżafa u t-tamburlin kienu jibqgħu jdoqqu sa ma jasal ħin għall-quddiesa ta' nofs il-lejl. Tradizzjoni ħelwa oħra hi l-predka tal-miliet. Tifel jew tifla mill-parroċċa jippreparaw predka li tfakkar l-istorja tat-twelid ta' Ġesu b'xara ta' ferħ imtennija bis-sempliċità ta' tfal li tispiċċa bil-kliem Viva Ġesu Bambin. Dawn it-tfal ukoll jingħattaw bambin żgħir bħala rigal. Wara l-quddiesa tal-miliet tinxtorob l-imbuljuta, xarba magħmula mill-qastan, kokotina, kannella, ħwawar u qxur taċ-ċitru. Mal-imbuljuta tittieka xi qaqa jew tnejn tal-għasel. L-ixkumvat, għaġina moqlija bit-sokkor, kienet drawwa li issa ma tantx għadek issiba. Ħafna ikel ieħor marbut mal-miliet li nsibu llum daħal fi żmien l-Ingliżi, pad-dundjan, pudina tal-miliet u l-minspice. Popolari wkoll il-panettone Taljan. It-sok tal-miliet min-naħa l-oħra daħal fi żmien l-Ingliżi, però f'Malta jiġi preparat b'mod differenti
b'taħlita ta' biskuttin infarka, ħalib maqut, ġews, lows, ċirasa u xorb. Flok indudjan, waqt l-ikla ta' nofsinhar, qabel kien iktar popolari s-serduq, mimli bit-tewm, tursin u lows, u servut bil-patata l-forn u l-ħaxix. Fl-antik, il-miliet kellu ċerta superstizzjonijiet relatati miegħu. Fosthom ir-riegel. Dan huwa tbassir tat-temp għas-sena l-ġdida li huwa bbażat fuq it-12 ġurnata tal-miliet. B'hekk, jekk fit-13 ta' Diċembru, l-ewwel ġurnata, tkun ix-xita, dan ifisser li f'Jannar ħajkun hemm ix-xita. U jekk fl-14 ikun ix-xemxi, ifisser li fi Frar it-temp ħajkun xott. Dawn huma ftit mit-tradizzjonijiet tal-miliet li kienu għadhom popolari mal-Maltin. Tradizzjonijiet u drawwiet ħelwin, bikel, mużika, tiżjien u ċelebrazzjonijiet. Iżda fuq kollox il-miliet iġib miegħu għaqda bejn il-familji u ferħ lil kbar u l-tfal.